Tajjeb, illum se nipprova nippakkjaw seklu sħiħ mit-sena f'sija. Tajjeb, kull darba qegħdin nitlu għal din l-isfida. Il-kors twal xi ftit, però l-istorja twila. U allura ma tistax tqassar aktar milli wieħed ikun possibbli ġvera. L-iskrittura ripetutament turina kemm huwa importanti li aħna nħarsu lura biex nifhmu aħjar il-qagħda preżenti u kif Alla jopera fostna il-bnedmin. Ftakru fl-eġubijiet tiegħu li jagħmel, il-meravilji tiegħu u l-ġudizzji magħduda b'fommu. Jridu niftakru fl-eġubijiet tiegħu il-movimenti il-Vanġelu kif avvanza fuq kontinenti ġodda. U llum se naraw is-seklu tagħna, is-seklu 20, illi huwa s-seklu kif nafu modern, is-seklu tal-avvanz fix-xjenza, fit-teknoloġija, saħansitra tlajna fuq il-qamar u dal-affarijiet kollha. Frattant huwa s-seklu illi ra l-ikbar atroċitajiet, żewġ gwerra mondjali. Il-bniedem qatel lill-bniedem fis-seklu 20 aktar miż-żminijiet l-oħra kollha kemm jeżistu fuq l-art. U dan huwa s-seklu tagħna bil-progress fuq naħa u l-ħniżrijiet illi rajna l-bniedem kapaċi u għadu jagħmel fuq kollox anke bil-prattika issa saret komuni ħafna fil-pajjiżi tal-abort. Dan huwa l-żmien li qegħdin ngħixu fih, żmien modern, però huwa żmien ukoll primittiv, moralment primittiv. Frattant, matul dan is-seklu il-Vanġelu baqa' jixxandar bil-qawwa u kien infatti fl-1921 il-fejn tippunta. Okay. Illi saret l-ewwel xandira Kristjana fuq ir-radju f'Pittsburgh Belt fl-Amerika, u r-radju difatti għadu sal-lum għodda effettiva biex jixxandar il-Vanġelu, speċjalment f'pajjiżi Musulmani, pajjiżi li huma magħluqa għall-Vanġelu fejn m'hemmx permess li wieħed imur biex jevanġelizza. U dal-Ministeru llum kiber u llum aħna kapaċi nużaw l-internet, il-televiżjoni, nisimgħu bridki fuq audio, għandna ħafna għodda, għandna ħafna mezzi llum li wieħed jista' juża biex nissudaw fil-fidi tagħna. Però f'din l-atmosfera kollha jridu nużaw id-discerniment. Għax hemm il-God Channel, pereżempju, ma jfissirx li kull ma tisma' fuq huwa tajjeb. Hemm ħafna xandiriet fuq da li huma tajbin, però jridu noqgħdu attenti x'nisimgħu. Jiena meta naqra ktieb l-ewwel ħaġa li nsaqsi fuq dak il-ktieb huwa min kitbu. Mhux fih jew da xi x'inhu min kitbu. Tajjeb, u l-istess ħaġa jridu nagħmlu meta qegħdin nisimgħu xi ħaġa. Meta qed nisimgħu xi ħadd, min hu da? Biex qed jgħidlek, importanti. What does it stand for? Dana huwa favur l-Bibja u għandu konfidenza sħiħa fil-Bibja u qiegħed ixandara fidalment, tajjeb. Matul is-seklu 20 ukoll bħal kull żmien ieħor kien hemm diversi apologisti Kristjani. Meta ngħidu apologista, huwa wieħed li xogħlu u li jiddefendi l-fidi Kristjana. Għana qegħdin ngħixu f'dinja fejn hemm nies xettiċi, nies ġifieri li jisom joħduna daqsxejn biċ-ċajt, u jgħidulek u min jafhem x'Alla dak it-tip ta' attitudni, tajjeb. U hemm ukoll atej li qegħdin isiru aktar u aktar militanti da' żmien, nies li bla mistija ta' xejn jgħidulek Alla definittivament u ċertament ma jeżistix. U intom qegħdin temnu ħrafa. Tajjeb, allura nies bħal dawn għandna hawnhekk lil John Lennox, ħannar x'ħanużaw, John Lennox li għadu ħaj, kapaċi jitkellem ħafna mill-lat xjentifiku, forsi xut minnkom tinteressaw ruħkom anke biex taraw illi m'hemm ebda kontradizzjoni bejn il-Bibja u x-xjenza.
Tajjeb, John Lennox dan kien popolar ħafna fi żmien il-gwerra. C.S. Lewis, il-ktib tiegħu Mere Christianity sar klassiku, ktib ċkejken, però jippreżenta l-fidi kristjana b'mod vera sabiħ u memorabbli. Ktib li ġiet tradott għal ma nafx kemm il-lingwa. Tajjeb, da kollu fuq il-sir għax l-Apostol Pawlu nifsu għal jiena mqiegħed għad-difiża u x-xandir tal-Evanġelu. Pawlu xandar l-Evanġelu, però kien hemm ukoll okkażjoni fejn irid jiddefendi l-Evanġelu. U dik hija s-sejħa tagħna wkoll, nkun kapaċi niddefenduh. Nkun kapaċi nuru li pereżempju l-Iskrittura hija affitabbli, ta' jafda. Ma fiex kontradizzjonijiet, ma fiex żbalji, tajjeb, nkun kapaċi nitkellmu fuq dan l-affarijiet. Dawn in-nies huma ovvjament speċjalizzati f'dan il-qasam. L-Apostol Pietru wkoll jgħidilna kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil dawk li jistaqsukom fuq livell personali fil-ħajja tagħna sew jekk niltaqgħu ma' kollegi tagħna fuq tax-xogħol jew ħbieb tagħna jistaqsuna. Tajjeb, tkun lest bit-tweġiba fejn ma tafx, l-aħjar ħaġa din ħajkolli nagħmel riċerka, ħajkolli insaqsi dwarha u mbagħad inkomplu nitkellmu. Le. L-evanġeliżmu ħafna drabi hekk isir. Okay. Apparti apologisti, hemm ukoll awturi, predikaturi li ħallew impatt kbir. Wieħed minnhom huwa ngħadha xejn. Huwa J.I. Packer. J.I. Packer li miet milux il-Kanada. Da kiteb ktieb Knowing God għana fil-librerija, klassiku. Jekk ma qrajtuhx u tħobbu taqraw letteratura kristjana, dan huwa il-ktieb għalikom. Ktieb li meta taqrah żgur se jkollu impatt fuq ruħek. J.I. Packer qal jekk taqra l-istorja ssib li l-Kristjani li jagħmlu l-aktar ġid fid-dinja preżenti huma preċiżament dawk li ħasbu l-aktar dwar id-dinja li ġejja. Imbagħad ovvjament insibu wkoll diversità ta' evanġelisti fis-seklu 20. Għandna Billy Sunday illi kien baseball player famuż ħafna u tajjeb ħafna, però fil-fżożitu konverta u beda jxandel l-Evanġelju b'mod popolari. Leonard Ravenhill ukoll predikatur kapaċi indirizza l-qalb, u John Blanchard illi għadu ħaj illi kapaċi jippreżenta argument intellettwali tajjeb ħafna. Huma nies differenti, irġiel differenti, bi stili differenti, bħal dejjem, ma dana ukoll l-iskrittura ttallem, Pawlu, Apollo, Kefa, tajjeb, it-tlieta kellhom karattri differenti, però kellhom għan wieħed, illi Kristu ikun imxandar, u dik hija l-ħaġa importanti. Però naħseb jiena l-iżgħet predikatur famuż fis-seklu 20 huwa bla dubju ta' xejn Billy Graham, l-Amerikan Billy Graham, u li wkoll ħallina xi sentejn ilu vera. Għamek għedin naraw trat kif kien jiġbor jinaxilu l-organizzazzjoni tiegħu tiġbor eluf kbar ta' semmija fil-stadiums tal-futbol, u kemm bil-kelma kif ukoll bil-kidba Billy Graham ċertament priedka l-Vanġelu aktar minn kull persuna oħra li qatt eżistiet. Ekku kalkulat, l-eluf kbar li priedka lilhom da Billy Graham hija inkredibbli. Meta kont għadni żagħżugħ kont traduċejt parti mill-ktib tiegħu Peace with God, konna pubblikajniha wkoll. Billy Graham ovvjament nirringrazzjaw għal kull persuna li ikkonvertiet taħt il-Ministeru tiegħu, però meta wieħed jikkonsidra kollox ikollha ngħidu li kellu metodoloġija żbaljata kif kien jagħmel affarijiet. Tajjeb, il-Vanġelu li kien jippjega kien tajjeb, tifhem, però kellu metodu żbaljat. Tgħidu li x'jiġifieri. Kien iħobb ifittex l-għajnuna mingħand il-Kattoliċi u l-Liberali. Liberali huma dawk in-nies li l-Iskrittura ma tantx jistmawha, ipoġġu t-tikketta ta' Kristjanu fuq infushom,
Però dak li joġobhom fl-iskrittura jaċċettaw, dak ma joġobhomx jarmuh. Dak huma liberali illi ovvjament ma nistgħux ninaqdu ma' dawn it-tip ta' nies. Meta fl-Atti 15 kien hemm il-kwistjoni tal-Ġudajjisti u l-Apostli min kellu raġun. Hemm bżonn tkun ċirkonċiż biex tkun salvat jew le. L-Apostli qalu le, il-Ġudajjisti qalu iva. Tajjeb kien hemm dan il-dibattitu u ma setgħux jingħaqdu flimkien. Però da Billy Graham hawnhekk naseb żbalja u żbalja bl-ikraħ meta fittex dejjem il-support ta' nies illi ma jemlux il-Vanġelu. Tajjeb? Meta kien l-Ingilterra u kien ħajamel konferenza missjonarja, Billy Graham approċċa lil Martin Lloyd Jones li kien predikatur famuż f'Westminster Chapel fil-Londra. Predikatur tal-affarijiet tiegħu ħafna. U għallu Billy Graham prova jikseb is-support ta' Lloyd Jones. U Lloyd Jones iltaqa' miegħu fin-1963 u għallu lest li nkun iċ-chairman tal-kongress li se tagħmel imbasta ma tfittix l-sponsorship tal-Kattoliċi u l-Liberali u tabbanduna l-invitation system. L-invitation system wara li kien jippriedka kien jistieda lin-nies biex jitelgħu ħalli jgħidu t-talba tas-salvazzjoni. Lloyd Jones bħalna ma jaqbilx magħha u hemm raġunijiet qawwija ħafna għalfejn ma nagħmlux din il-ħaġa, illa għax faċilment dak li jkun ittieħ l-impressjoni li għax talab salva. Tifhem? Billy Graham ma aċċettahomx dawn il-kondizzjonijiet u allura ma setawx jingħaqdu flimkien. Però Billy Graham, Martin Lloyd Jones għal-inqas kien kuraġġuż biżżejjed illi jaqaflu għalkemm Billy Graham kien ħafna iżjed popolari minnu, tajjeb, naseb f'Martin Lloyd Jones naraw il-vera predikatur illi mhux biss jippliedka l-Vanġelu imma wkoll juża metodi bibliċi. Metodi bibliċi. Dak huwa importanti ħafna. Fil-bidu tas-seklu 20 ukoll il-liberalizmu kien qed isir aktar u aktar influenti. Jekk naraw pereżempju din il-kartun fuq għandna il-Christianity u mbagħad Bible not infallible, u mbagħad man not made in God's image, u mbagħad no miracles, u dejjem mittajjeb bil-mod il-mod qegħdin niżlu tarġa sakemm naslu atheism. M'hemmx Alla. U dak huwa il-liberalizmu li jibdik minn hawnhekk u bil-mod il-mod tinżel għal qiegħ. Dan il-modernistik kif isejħulhom. Illi fil-bidu tas-seklu 20 fl-Amerika speċjalment ġew reżistiti minn dawk li għadna nafuhom salhom bħala fundamentalisti. Tajjeb? Kelma daqsxejn kera din għax meta ngħidu fundamentalista jiġina frasna xi Musulman li jagħmel suwiċidju biex mingħajr imur il-ġenna. Però il-fundamentalisti kienu nies illi jemmnu fl-iskrittura u infatti f'dawk il-5 snin li qegħdin taraw hemmhekk ippubblikaw setta kotba jisimhom The Fundamentals illi kitbu artikli twal fuq suġġetti l-aktar importanti tal-Bibja. U bekk l-għonet dawn il-kotba ġew sussidjati u mqasma b'xejn aktar minn 3 miljun kopja. Kemm lil-pastors, nies komuni fil-libreriji, u kien allura moviment biex jilqa kontra il-liberalizmu. Tajjeb? Xi ħaġa oħra li bdiet fil-bidu tas-seklu 20 kien il-Pentekostalizmu. Fil-1906 jibda l-Pentekostalizmu f'Azusa Street, Los Angeles, California. Din hija data importanti
Il-għaliex dak li llum huwa tant komuni beda propjament ftit aktar minn 100 sena ilu. Il-Pentekostalizmu sar tant infiltra fil-denominazzjonijiet kollha. Però dak li ġara dakinhar dana jgħidu dawn kienu n-nies li kienu f'Azusa Street u jingħad li hemmhekk xi ħadd minnhom beda jitkellem biċ-Ċiniż. Tifhem? U tant kienu persważi li kien iċ-Ċiniż illi bagħtu missjonari fiċ-Ċina. Però xi waslu fiċ-Ċina ovvjament dak li qegħdin jgħidu il-ġibberiġ li qegħdin jgħidu ma kienx qed jiftiem. Aħna nafu illi l-ilsna illi l-iskrittura titkellem dwarhom kienu lingwi bħal Malti, Taljan, il-Franċiż, lingwi vera ta' nies vera. Tifhem, illum li tismagħhom jgħidu huwa sillabi bla sens. Dik mhijiex il-lingwi illi meta niżel l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli in-nies bdew jisimgħu jitkellmu bl-Arbi, bil-Latin u b'lingwi oħra. Però dal-Pentekostalizmu l-idea hi li ħammorru lura għall-bidu tal-Knisja il għaliex hemmhekk hemm il-vera qawwa. Allura għandek il-revival tal-ilsna illi mhumiex vera ilsna, rridu naffermaw din, tal-profezziji dak li jkun u jgħid hekk jgħid il-mulej. Tajjeb, issa kemm tiġri dil ħaġa llum u dak li jingħad ħafna drabi ma jsirx, ma jseħħx. U nibqgħu għaddejjin bħal jekk ikun mhux xejn. Meta din xi ħaġa serjissima, meta xi ħadd jagħti profezzija u dik il-profezzija ma sseħħx, dak huwa profeta fals. Għandu jkun ikkundannat u mikxuf u espost. Tifhem, ġi tal-Pentekostalizmu mibni fuq l-emozzjonijiet, tajjeb bil-mod il-mod qiegħed iwarrab lill-Kristjani milli jkunu sodi fuq il-kelma infallibbli ta' Alla. Bl-emozjonaliżmu tagħhom u bl-esperjenzi li rakkuntaw, tajjeb, finalment il-Kristjaneżmu tagħhom huwa shallow ħafna, shallow. Xejn tasar ma ssib xejn. U din hija ripetizzjoni prattikament ta' x'ġara fis-seklu 2 wara li mietu l-Apostli, tajjeb, ftit wara f'xis-sena 150, tajjeb, der raġel jismu Montanus fil-Friġja fejn illum hemm it-Turkija u da qal li għandu l-Ispiritu Santu b'mod speċjali u kapaċi jagħti l-profezziji u kellu żewġ nisa jgħinuh u beda din ħansiflek setta ġdida, il-Montanizmu. Il-Knisja dakinhar ikkundannat dan il-moviment outright mingħajr ebda problemi ta' xejn. Da deru għandu jaġimu lura għall-ilsna u għall-fejqan u għall-profezziji. Tajjeb meta dal-affarijiet kienu spiċċaw u kienet xi ħaġa ovvja illi wara jmutu l-Apostli il-mirakli edew. Montanus prova jerġa' jistejqirhom, però ovvjament il-Knisja faċilment indunat illi kienu finta. Il-Pentekostalizmu huwa l-istess. Il-ħasra hi illi m'għandniex nies illi b'kuraġġ jesponu l-djufija u l-iżbalji ta' dan il-moviment popolari, ovvjament għaliex jindirizza l-emozzjoni tan-nies, iwedhom ħafna, però x'in tiġi biex issarraf imbagħad ma ssib xejn. Dak li beda fil-bidu tas-seklu 20 imbagħad żviluppa aktar tard, speċjalment mill-1960 ikompli t-tiġdid karizmatiku, jinfiltra fid-denominazzjonijiet u jsir aktar u aktar aċċettat. Mhux biss baqa' bħala denominazzjoni waħda, imma issa bħala moviment karizmatiku tajjeb infiltra fost il-Kattoliċi Rumani, fost il-Battisti, fost il-Presbiterjani u l-bqija. U bdew ukoll il-mega churches kif qegħdin naraw hemmhekk f'diversi pajjiżi fl-Asja, imma speċjalment fl-Amerika, għandna dal-fenomenu modern ta' knejjes ta' eluf kbar ta' nies. Però ħafna minnhom huma x'jiġi mgħallem fihom ereżija. Bħal fl-Amerika Joel Osteen illi
hija mistħija illi m'aħniex kapaċi li dawn in-nies ngħidu li huma liema folozz tal-Vanġelu. Emozjonaliżmu, teoloġija baxxa, soġġettiviżmu kif nara jien, dak huwa l-Pentekostaliżmu. U l-agħar ħaġa, is-sola Skriptura hija medda. Il-Kristjan Evanġeliku jieqaf fuq l-Iskrittura biss. Il-Pentekostaliżmu iżid il-profezziji vera u dawn l-affarijiet kollha. Dik hija teddida li nkunu konxi tagħha, però hemm ukoll il-teddida ta' setet okkulti illi fis-seklu 20 immultiplikaw ħafna. Hemmhekk qegħdin nsemmu 5 biss. Il-Mormons, Christian Science, Jehovah's Witnesses, Unification Church, il-Moonies jiġifieri, u Seventh-day Adventists, illi safenna fiena kollha hawn xi ftit jew ism minnhom hawn Malta. Gruppi żgħar imma hemmhekk qegħdin naħseb l-iżjed li hemm il-Jehovah's Witnesses kif tafu sewwa, magħrufin li imorru jiġu id-dar. Huwa mument fejn tkun lest tiddefendi l-fidi tiegħek speċjalment il-divinità ta' Kristu. Il-Kristu huwa Alla sħiħ, Alla veru, minn Alla veru. Dal-aħħar ċempilli wieħed, probabbilment minħabba l-korona mhumiex qegħdin imorru fid-djar u qegħdin iċemplu n-nies. U waqaftlu mill-ewwel però beħlewwa. Ħadd is-sopravvent fuqu, qatlu li intom jaħassra għalikom għaliex qegħdin tixhdu l-Vanġelu u ma temnux li s-Salvatur huwa Alla nnifsu li żarna f'sura ta' bniedem bħalna. Wara xi 3 minuti għatali. Laċaw la ħaġa għallu ħafna ħlewwa u jaqtawlek. Ovvjament, is-setetek jaħdmu għandhom il-formuli tagħhom, dejjem l-istess versi, dejjem l-istess 7 versi u jippruvaw iqarqu n-nies hekk. Il-Mormoni wkoll qegħdin jiżdiedu għaw Malta, għandhom il-ċentru tagħhom fil-Mosta. Meta tibda tinduna x'jemnu tal-waħx il-twemmin tagħhom, pereżempju li aħna l-bnedmin nistgħu nsiru Allat u Alla l-missier kien xi darba bniedem bħalna. Daqshekk ħanajt. U għaddi maċċejn hawnhekk. U jriduha ta' Kristjani dawn, ġifieri. Din hija ovvjament teddida li rridu nassula, però ovvjament fis-seklu 20 kien hemm ukoll il-teddida. Il-Knisja soffrit ħafna minħabba il-komuniżmu. Komuniżmu għamel 700 sena li ħakem f'ħafna pajjiżi, speċjalment fir-Russja, u nies bħal Richard Wurmbrand illi batew minħabba xhieda qalbina tagħhom taħt il-komuniżmu. Dak kien pastor Rumen mir-Rumanija ġifieri, illi bħala pastor qal pubblikament u bla mistħija li l-komuniżmu u l-Kristjaneżmu huma inkompatibbli, ma jaqblux assolutament xejn ma' xulxin. Ovvjament il-komuniżmu l-ewwel artiklu ta' twemmin tagħhom huwa m'hemmx Alla. M'hemmx Alla. U tal-stand li weħel 14 sena ħabs b'tortura kienu jittorturaħ fil-ħabs, da qed insemmu biss wieħed. Tajjeb? Taħt ir-reġim komunista tar-Rumanija, finalment xtraw il-ħelsin tiegħu għas-somma ta' $10,000 u wara li nħeles beda ministeru favur il-knejjes persegwitati f'diversi pajjiżi. Beda wkoll l-organizzazzjoni Voice of the Martyrs u l-tip tiegħu Tortured for Christ rajtu ħafna snin ilu ġie tradott f'65 lingwa. Dan huwa missa importanti ġvera. Il-Knisja sal-lum f'ħafna pajjiżi għadha qiegħda ssofri. U għalkemm forsi ftit li xejn nisimgħu, dan huwa biss ħanejdu hekk il-quċċata tal-iceberg illi nisimgħu. Nies oħra illi sofrew taħt il-reġim ieħor id-darba Nazisti kien Dietrich Bonhoeffer. Qed insemmu sempliċement wieħed bħala każ rappreżentattiv. Tajjeb altrimenti ma nispiċċaw qatt. Dietrich Bonhoeffer nqatel ftit qabel ma spiċċat il-Gwerra Dinjija. Il-kitbiet ta' dan il-pastor għadhom influenti
sal-lum. Kien pastor Luteran, però u sħabu waqfu dik li fil-Ġermanja baqgħet magħrufa bħal dik Confessing Church. Ġifieri mhux kniesa li għalqet ħalqa quddiem it-teddida ta' Hitler u n-Naziżmu, imma li tkellmu. U tal-li tkellmu ovvjament ħafna drabi kienu arrestati u maqtula. Dan il-pastor Bonhoeffer ovvjament kitab ħafna kodba, però il-ktib tiegħu The Cost of Discipleship niftakar meta qrajtu huwa ktieb illi samrek. Li tkun dixxiplu ta' Kristu kif qal Ġesu nnifsu trid tinnefqa. Il għaliex x'tiswilna l-fidi tagħna jekk ma tiddomanda xejn minn għandna x'vera. David lil Aruna rrid jagħtih il-baqar u jagħtih kollox biex joffri sakrifiċċju lil Mulej, u David qallu le. Qallu ħallas għalihom għax jien mhux ħanoffri sakrifiċċji lill-Alla li ma jswewlu xejn. U Dietrich Bonhoeffer ħallas bħajtu stess talli ma rċiviex il-marka ta' dbib. Id-dbib għalih il-beast li konna qegħdin nitkellmu dwaru fil-tir tal-Apokalissi kien li tikkonforma mal-gvern Nazzista. Tajjeb, dana fetaħ fommu biqlu bija il-Papa Piju XII li jgħix fl-istess żmien tiegħu fi żmien il-gwerra ma fetaħx fommu favur il-Gillut għax beża illi bombardjaw l-Vatikan bit-teżor tal-art li għandu. Akkost li mietu 7 miljun ludi. Għad tifhem? Fl-Olokaustu. Però dan Dietrich Bonhoeffer kien lest li jaffaċċja il-sistema antikristjana ta' Hitler u tal-ġeneral Himmler, il-ġeneral tiegħu, li Himmler qal ma ħnissa nistrieħu qabel ma qaċtu l-Kristjaneżmu mill-Eruq. Dak kien l-iskop tagħhom. Bonhoeffer qal li meta Kristu jsejħilna, is-sejħa tiegħu twassalna l-mewt. Ovvjament qal qabel ma miet, ma fil-versan sal-kelma ġralu. Però li kellu f'moħħu naħseb jien dak li qal l-Apostol Pawlu. Jiena msallab ma' Kristu, ma kien msallab ma' Kristu ntmejjed. Vera diġà. Jiena msallab ma' Kristu ma kollu jinnejx, mhux jien huwa Kristu li jgħix fija. Kristu jsejħilna biex immutu lejn nfusna ħalli ngħixu għalih. U dik hija l-sejħa mhux biss ta' Bonhoeffer imma tagħna lkoll. Il-ħidma fil-traduzzjoni tal-Bibbja fis-seklu 20 ukoll splodiet. Cameron Townsend jibda is-Summer Institute of Linguistics jaspira mal-Wycliffe Bible Translators jipproduċi l-Bibbja f'kull lingwa tad-dinja. Minn għalija xi 6,000 lingwa fid-dinja, 6,000 immaġinaw, tifhem. Ħafna lingwi għadhom mingħajr imqar parti żgħira tal-iskrittura. Però x-xogħol qiegħed jintensifika, qiegħed isir għaliex ovvjament mingħajr l-iskrittura għajla il-xogħol tal-Evanġelisti javvanzu x'veru. Però għal darba niftakru li anke fil-seklu 20 ħafna mix-xogħol isir mill-nies komuni bħalna. L-InterVarsity Christian Fellowship beda fil-1940 moviment fost l-istudenti fl-Istati Uniti. Moviment fost l-istudenti biex jagħmluhom konxi li isma' tistgħu tagħtu s-sem tagħkom fl-evanġeliżmu, fil-dixxiplar ta' ħaddieħor, Però ovvjament mhux kollox kien wart u żgħar il għaliex f'dik id-data beda il-Kunsill Dinji tal-Knejjes, the World Council of Churches, huwa format bħala korp interdenominazzjonali li promuovi l-unità. Minn dik il-ritratt tindunaw li hemmhekk għandek rappreżentattivi ta' denominazzjoni differenti, ħafna minnhom ma jemnux il-Vanġelu, imma nies sempliċement reliġjużi. Tifhem? Li għalihom x'jaqgħadhom għandhom least common factor, illi nippruvaw nħobbu l-xulxin. Mhux noqogħdu niġġieldu nargumentaw ma' xulxin, ma dan mhux il-mudell apostoliku. L-apostli għandek Pawlu pereżempju kiteb littra l-Galatin illi fil-ftuħ tagħha qal jekk xi ħadd jippriedka Vanġelu differenti minn li priedka hija ħajkun misħud.
Però dan huwa moviment li llum tqawwa ħafna fejn għandna pressjoni biex aħna nikkonformaw mal-bqija. Jekk aħna rridu nkunu fidija l-Iskrittura, l-ekumeniżmu veru hija jiena rrid unità ma' min imma ma' Kristjani bħali. Mhux ma' nies li pretendu li huma Kristjani però xejn tibda titkellem magħhom juruk fiċ-ċar li mhumiex. La jemnu fl-infern, la jemnu fit-Trinità. Hemmhekk għandna George Verwer, dan għaltqajt miegħu meta ħafna snin li kont l-Amerika. Dejjem iżomm ballun, intaraħu ballun kbir ħafna, il-glob u d-dinja biex jgħaddi l-messaġġ kull fejn jidher illi il-parroċċa tagħna hija d-dinja. Aħna rridu Ġesu qal morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Evanġelu. Permezz ta' George Verwer beda l-Operation Mobilization bħala organizzazzjoni missjonarja. Tafu xi ħadd li ħadem jew qatt ħajtu kważi kollha ma' OM? Ray Lynch. Ray Lynch il-maħbub Ray Lynch illi flimkien ma' Robert u Barbara Silli ġew Malta kemm il-darba u Robert kien jikri xi sala taslima jew il-Furjana u hemmhekk il-Malta News dakinhar ġabet front page 1000 Maltese join evangelists. Ma nafx kemm kienet il-medja kultant hekk kont trid li tkabbarhom l-affarijiet. Però jista' jkun li kien hemm dal-ferment u x'vera fil-pajjiż kienu anke jikbu artikli fis-Sunday Times u Ray Lynch ovvjament aħna għandna memorji sbieħ tiegħu għaliex kien bniedem illi l-hawnhekk żar il-pajjiżi kollha tad-dinja biex ixandar l-Evanġelu. Malta kienu ħobba b'mħabba speċjali, għad ħafna snin hawnhekk u ngħid għaliha jiena ispirana ħafna fil-mixja tiegħi. Però miegħu nixtieq nsemmu wkoll il-Ray Wanda Hoover u x'vera. David Wolf għal min jafu, George u Margaret Duffy li bdew il-Gideons f'Malta, Bart Brewer, Anne Will Ravey, Kenneth u Gloria Link, dan se nkomplu sejrin u x'vera. Graham Hare, Joseph Hewitt, nies illi f'pajjiżna ġew u taw is-sem tagħhom. Ħalli morru għal xi ħaġa li f'nofs il-seklu 20 iva il-għaliex ma nistgħux nifhmu li nafusna jekk ma nifhmux aħna ngħixu ma' nies oħra. Qegħdin ngħixu f'dinja fejn il-Kattoliċi huma komuni. Papa Ġwanni 23 li suppost huwa Papa Ġwanni 24 il-għaliex fil-Medjuevu kien hemm Papa llum huwa magħdud bħala antipapa insomma. Hemm ħafna taħwit. Da tafu li fil-Medjuevu kien hemm kienu kemm żewġ papijiet, 3 papijiet, darba minnhom 4 papijiet, darba minnhom kien hemm Papa Mara. Ġifieri it-taħwit hemmhekk kien, però Ġwanni 23 ġie elett bħala Papa fil-bikri fis-sittinijiet u ħasbuh caretaker Pope peress li kien avvanzat fi żmien li dana ħajamel 4 ijiem u mbagħad illaħqu Pap ieħor. Però beda l-Kunċilju Vatikan it-tieni illi ippromuova attitudnijiet u prattiċi ġodda fil-Kattoliċiżmu. Hemmhekk qegħdin naraw seduta fil-Vatikan ta' minn għalija xi 2000 arċisqof kardinali qegħdin jiddiskutu f'konċilju ekumeniku kif iħobbu jsejħulu huma illi kien huma riedu li dan ikun mezz ta' tiġdid spiritwali għall-Knisja Kattolika Rumana ovvjament. Però kellhom f'moħħhom illi jagħtu ħajdu hekk dera ġdida jew format ġdid għall-Knisja Kattolika. Jiena niftakar meta kont ċkejken kont imur il-Knisja u nisma' l-Quddiesa bil-Latin. U niftakar meta saret bil-Malti. U mbagħad Christ sorpriż li bdejt nifhem jiena. Qed tifhem. U fejn in-nisa kienu jilbsu l-velu qabel jidħlu l-Knisja mbagħad ma baqgħux. Sar tibdil estern, però l-iżbalji kollha illi akkumulat il-Knisja Kattolika Rumana fil-Medjuevu baqgħu hemmhekk. Tifhem? Ma għaliex isma'
il-kelma maġika f'dan il-konċilju kienet aġġornamento. Li tfisser rridu niġu up to date. Rridu niġu up to date mad-dinja. Kienu kun aħjar kieku qalu ħan niġu up to date mal-iskrittura. Qed tifhem? U jekk il-purgatorju l-iskrittura ma tgħallmux, narmuh. Qed tifhem? Jew jekk l-iskrittura ma tgħallimx illi hemm saċerdozju apparti ta' Kristu. Jew inżarmaw milla. Qed tifhem? Jew jekk il-ħobs fl-ikla tal-mol mhux vera jinbidel maġikament fil-ġisem ta' Kristu. Nċeduha din. Le. L-aġġornamentu tagħhom kien biex jinħabbu mad-dinja. U ma denominazzjonijiet oħra biex jippruvaw iħajruhom jingħaqdu magħhom. Ovvjament il-Knisja Kattolika kapaċi tinbidel bħalma jinbidel il-kamaleonte, jibdel il-kuluri skont iż-żmien. Dal-affarijiet ma jimpressjonawniex għalkemm hemm nies li huma mħajrin u jaraw li issa wasal iż-żmien illi let's go back home. Tifhem? Hemmhekk għandna fl-ewwel stampa lill-Segretarju Ġenerali tal-Federazzjoni Dinjija tal-Luterani, Martin Junge, li qiegħed jgħanna il-Papa Franġisku waqt servizz ekumeniku fil-Katedral ta' Lund fl-Svezja. 4 snin ilu. Iva, l-Luteranizmu llum il-ġurnata mhux il-Luteranizmu antik. L-istess ħaġa bħal-Knisja Anglikana. U l-istampa l-oħra wkoll jerġa' hija aktar ta' mistħija fejn għandna Billy Graham li qed jiltaqa' mal-Papa Ġwanni Pawlu II u jsejjaħlu mexxej spiritwali kbir lill-Papa. Tifhem, skandlu dawn ma skandli illi ma jagħmlu niġġieħ meta wieħed jipprova jinoġob. Tifhem, Pawlu fil-bidu tal-Ittra Galatin x'qal? Issa jien qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tan-nies, qed nipprova nirbaħ il-proset tan-nies. Kieku qed nagħmel hekk, ma nkunx aktar serv ta' Kristu. U dik il-kwistjoni kollha. Tifhem. Ovvjament, jekk inti ħad tipprova tinħabb u tirrelata ma' kulħadd u minnu, ovvjament, ħassi popolari bħalu. Tifhem. Imma il-Bibja tgħidilna ħanoħorġu Kristu barra mill-bib ta' Ġerusalem u nerfgħu l-għajb tiegħu fuqna. Jekk aħna nkunu fidili ma' Kristu, ovvjament, in-nies se tħares biċ-ċira lejna u se tħarsilna bl-ikraħ. Martin Luther King fl-Amerika, predikatur Battista, imexxi marċ f'Washington favur id-drittijiet ċivili tas-Suwed. Kien pastor, kulħadd sema b'Martin Luther King, illi ħadem ħafna favur id-drittijiet tas-Suwed fl-Amerika. U darba minnhom ta' speech li baqgħet famuża, I have a dream. Din speech qasira, jien qrajta, sabiħa, illi kienet strumentali biex eventwalment imbagħad il-Suwed jingħataw l-istess drittijiet, l-istess privileġġi bħal bojot. Din l-speech qal I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by their character. Kien bniedem ta' integrità kbira, Martin Luther King. Għal darbuħna naraw hawnhekk eżempju fejn il-Vanġelu kapaċi iġib bidliet radikali fis-soċjetà li ngħixu, vera? Ekku. Nagħtu titwila qasira lejn pajjiżi bħalma kienu ċ-Ċina. Il-Knisja fiċ-Ċina tikber minkejja r-rivoluzzjoni kulturali. Hawnhekk għandna il-ritratt ta' Mao Zedong, il-famuż jew il-notorju mexxej komunist li ried jeqret kull idea ta' Alla fiċ-Ċina, ovvjament ma nexxilux, kważi fejn hemm din it-tip ta' oppożizzjoni assurda, il-nies aktar jitħajru biex ifittxu il-ħwejt spiritwali. U wieħed mill-nies Kristjani Ċiniżi illi għexu dakinhar kien Witness Lee. Oħrajn ovvjament, Witness Lee illi anke l-kotba tiegħu mbagħad kienu tradotti għall-Ingliż. Fiċ-Ċina llum il-ġurnata l-Vanġelu qiegħed javvanza minkejja l-oppożizzjoni.
Iva. F'dik id-data ġiet organizzata laqda Answers in Genesis. Hemmhekk għandna Ken Ham, il-fundatur ta' din l-organizzazzjoni importanti, il għaliex dawn in-nies jippubblikaw kotba, jagħtu talks u juru, jedukaw lill-Kristjani bħalna illi x-xjenza vera taqbel perfettament mal-Iskrittura. Speċjalment dwar l-istorja antika tad-dinja, dwar il-ħolqien, id-dilluvju, tafu intom il-dilluvju llum aħna nemmnu kien dilluvju globali mad-dinja kollha. Dik hija idea redikolata mix-xjenza moderna, però dawn in-nies jagħtu prova, juru ħafna evidenza illi attwalment kien hemm dad-dilluvju u għad hemm l-evidenza tiegħu fis-saffi tal-blat, Grand Canyon u affarijiet hekk li jgħidulek dana bil-fors ġara permezz ta' arar kbir ta' ilma. Tajjeb, dawn in-nies ħaqhom il-sapport tagħna il għaliex jekk hemm xi ħadd illi jaħseb il-Bibja hija żbaljata fejn tagħlem dwar xjenza, allura ħajbqa' lura ħajbqa' mgerrex milli jaċċetta l-xhieda tagħha inkwantu l-Vanġelu x'vera. Madwar nies ovvjament sal-lum il-ġurnata għad hemm nies illi huma predikaturi tal-affarijiet tagħhom u jalla dawn nies jiżdiedu. Nitolbu għalihom R.C. Sproul, teologu famuż illum m'għadux magħna, ukoll Steve Lawson u MacArthur illi llum għandu fuq 80 sena. Però għadu jippriedka regolarment Alla jbierku u bħalissa qiegħed ukoll fit-trabil fil-periklu li imur il-ħabs minħabba li qiegħed qegħdin jiltaqgħu il-Knisja bħalma jiltaqgħu aħna bħala fl-aħħar mill-aħħar minkejja il-COVID-19. Dan nies ukoll li tkellmu u jwissu n-nies dwar tawwiċ tal-Evanġelju. Illum erezija moderna hija l-prosperity gospel, il-health, wealth and prosperity gospel, illi qiegħda tiġi promossa ħafna minn Gordon Manchef pajjiżna. In-nies jibilgħuha jsibuha xi ħaġa li tattirhom ovvjament. Jekk dak li qed twedu li jekk isir Kristjan Alla se jagħmlu sinjur u ħajżommu b'saħħtu xi tiżjed. Qed tifhem? Però dak mhux il-Vanġelu. Dak mhux il-Vanġelu. Il-Vanġelu issa ilna ħafna għaddejjin matul l-istorja. Kristjan fidi ħafna drabi bati u anke jmut marfri ma' Kristu. Tifhem? Ukoll bil-Prosperity Gospel ħarġet ukoll mbagħad it-third wave, il-Word of Faith, illi wkoll insidjuża li jgħidulek jekk jiena ngħid kelma dik il-kelma li ngħid kapaċi toħloq il-ħaġa li nixtieq. Illi wkoll hija dawn il-għallima folots hemm kemm trid minnhom u jisimgħuhom ġmija kbar tan-nies. Idunu attenti għal darb'oħra x'nisimgħu. Nies bħalma huma Todd Friel iwissu kontra dawn il-nies u dan huwa ministeru li għal darb'oħra huwa kruċjali. Illi jkun hemm nies li jiftħulna għajnejna illi biex ifakruna illi mhux kull ma jleqqu għadeb. Todd Friel għandu l-stazzjon tar-radju l-Amerika fuq it-televiżjoni wkoll. U llum aħna wkoll aħna nfusna nużaw l-internet u x'vera l-Messenger, il-Facebook biex inxandru mhux l-uniċi metodi, nasib jiena il-metodu l-aħjar wieħed huwa li tkun kapaċi tkellmu wiċċ imwiċċ. U tispjegalu bil-kalma x'inhuwa l-Vanġelu. Llum il-ġurnata fis-seklu 20 l-Ewropa, il-kontinentan huwa mqalla bil-Kristjaneżmu vera, il-pajjiżi tal-Ewropa tant ilhom igawdu l-Vanġelu illi llum ma jidux jafu bih. Huwa mqalla bil-Kristjaneżmu li llum qed jinferex fuq kontinenti oħra, speċjalment fl-Asja, l-Afrika u l-Amerika t'isfel. Inkwantu Kristjaneżmu l-Ewropa sejjer lura. Però l-Ispiritu Santu qiegħed jaħdem u qed jopera f'kontinenti oħra, speċjalment fl-Asja, fl-Afrika u anke fl-Amerika t'isfel.
il-Brażil pereżempju huwa pajjiż li l-Evanġeliċi fih qegħdin jimmultiplikaw brata sabiħa ħafna. Il-torċa tal-fidi issa hija moddija lilna, vera? Illum il-ġurnata li aħna ħajjin xi ħadd waslilna l-Evanġelju rridu wkoll issa ngħadduh lil ħadd ieħor. M'għandniex bżonn xi apparat jew xi finanzjar straordinarju, tajjeb, jekk jiena dejjem jekk par saqajn u għandek il-sien, għandek kull ma teħtieġ biex twassal l-Evanġelju lin-nies. Mela, mill-istorja tas-seklu 20 nitalmu illi jew nistgħu nifhmu napprezzaw is-sitwazzjoni kontemporanja. Għalem kattoliċi, ortodossi u protestanti, vera? Dak li rajna fil-passat, issa llum il-ġurnata nifhmu għalfejn hemm il-kattoliċi u l-ortodossi differenti minnhom u hemm ukoll protestanti. U għaliex ma jaqblux bejniethom. Ma rridux ninsew il-passat. Il-passat irridu nkunu nafuh biex ma narmux il-wirt tagħna, ma narmux il-patrimonju li aħna irċivejna. It-tieni ħaġa, insiru aktar u aktar konvinti kemm huwa essenzjali li l-Bibja mqazza tiddetta u tiddeċidi kull wieħed minna u responsabbli jkun jaf x'fiha u jiddetermina li jgħix fid-dawl tagħha avolja bi prezzoli. Fl-aħħar mill-aħħar Alla jżommna responsabbli individwalment x'temmen u x'għamilt bit-twemmin tiegħek. Kemm influenzalek ħajtek. Pawl jgħidilna li ħatammar ġewwa fikom kelmet Kristu bilana, talmu u twiddbu lil xulxin b'kull erf. Din hija l-responsabilità tagħna llum il-ġurnata. M'hemmx għalfejn noqogħdu dawn l-affarijiet li qegħdin naraw hawnhekk huma sbieħ. Għandna hemmhekk il-John Howard li ġie kemm il-darba fil-kongregazzjoni tagħna u anke ħriġna miegħu jagħmel il-preżentazzjonijiet bil-board ukoll tħallat ma' żgħar tagħna. Però l-evanġeliżmu ma nistgħux inserħu fuq il-barranin. Il-Vanġelu aħna l-Maltin idu ngħadduh lil ħbiebna u ċittadini Maltin bħalna. Nistgħu ngħidulhom li Alla laħaqna bil-grazzja tiegħu u l-istess ħaġa jista' jagħmel magħkom ukoll. Nitennew u nirgrazzaw l-Alla illi qiegħed isir ħafna xogħol illum il-ġurnata x'vera. 10 snin ilu twaqfet il-Malta Evangelical Library, aħna nippromuovu ħafna il-qari ta' kotba Kristjani tajbin. Nieħu pjaċir, intom daqqa tgħiduli għandi bżonn ktieb fuq l-istorja tal-Knisja, Rose qiegħed hemmhekk għalik. Jew nixtieq naqra biografija Kristjana, tal-kotba iżommuna ħajdu hekk entużjasti, iżommuna imqanqlin biex ta' bilħaq ngħixu l-fidi tagħna. Dak ir-ritratt juri meta aħna ukoll kellna stand fil-Fiera tal-Kotba f'Dar Mediterran u hemmhekk ukoll Hun Andre qed jitkellem mal-ex-President ta' Malta George Abela. Affarijiet sbieħ u x'vera. Jiena nkompli niftakar meta ma' George da mort ma' miegħu u iltqajt ma' mexxejja ta' pajjiżna, ex-mexxejja, huwa privileġġ li ngħaddulhom il-kelma tagħlu x'vera. Ukoll 8 snin ilu twaqfet il-Qum f'pajjiżna. Qum hija organizzazzjoni, hija intrapriża, Ħuna Joseph Farrugia huwa d-direttur tagħha, illi tippubblika letteratura Kristjana tal-prima kwalità. U Joseph hemmhekk għandu il-booklet l-aħbar it-tajba. Booklet sempliċi illi spjega x'inhu l-Vanġelu illi nistgħu nagħtuh anke b'xejn dak li jkun. Però anke jekk inkun ħassiefer u tidħol fil-bookstore hemmhekk tara anke wkoll ir-romanz tagħna. Forsi tkun idea tajba f'dan iż-żmien tal-miliet naturkom bl-irħis hawnhekk anke €5 u tistgħu tagħtuh lill-ħbieb tagħkom bħala rigal tal-miliet. Din letteratura rridu nħorġuha.
inut li nippubblikawha u nħalluha fl-istor għalina. Rridu nkunu attivi, nxandru bil-fom tagħna, nxandru wkoll bil-letteratura. Nafu kemm Alla ibierek ħafna il-qari tal-kelma tiegħu. Il-qum sissa ppubblikat 3 kotba kbar, l-Avvanza l-Pellegrin, Nixtiequ naraw il-Ġesu u dak ir-romanz Tmiem Meravija. U 17 il-ktejjeb żgħar. Qegħdin kważi fuq l-għadba illi nippubblikaw il-Patt il-ġdid, it-traduzzjoni l-ġdida, proġett illi naħdmu fuq 30 sena prattikament. Għadik fl-estate li rajtu biex innaqqu l-iżbalji tat-typing għal ma nafx kemm il-darba, impossibbli noddhom. U kol katekizmu f'dawlek naraw id-dawl. L-aħwa, jekk ma naqrawx aħna nfusna, nibqgħu ir-ruħ tagħna tibqa' nixfa, tibqa' depponi. U ma nkunx kapaċi nkonfrontaw l-iżball u d-dlam ta' mbarra. Okay? Din hija l-sejħa tagħna bħala Knisja. Li nxandru l-Vanġelu kif jgħid Ġesu għamduhom u għalmuhom iħarsu kull ma kmandajtkom. Nilħu lin-nies jirċievu s-sinjal li huma jappartinu għal Ġesu Kristu bil-magħmudija tagħhom, imbagħad il-bqija ta' ħajjithom ikomplu jitgħallmu kull ma kmandana Sidna Ġesu Kristu. Is-sillabu huwa twil, il-Bibja todos kemm todos fija qatt ma tara l-qiegħ, vera, u dik hija proprjament l-intrapriża li aħna ninsabu involuti fiha. Ejjew ma nitażnux, kollha kemm aħna għandna sem xnatu, hemmhekk qegħdin naraw il-ritratt meta rċivejna kemm Vanġelu ta' Ġwanni. 100,000 kopja tal-Vanġelu ta' Ġwanni, illi bil-mod qegħdin joħorġu. Marija Farrugia hi waħda minn dawk il-champions il-kbar illi tmur bibbieb u borza u timposta dawn il-Vanġelu ta' Ġwanni. Naħseb jiena bħala booklet ċkejken m'hemmx aħjar minnu. L-istorja ta' Ġesu, vera, dak li jkun jaqrah u isir jaf minnu Ġesu u għalfejn ġie jżurna f'din id-dinja tagħna. Ukoll il-varjetà tal-ħidma tagħna anke għandna lil Rodrik li jmur il-Witilajn kull nhar ta' Sibt issa varjetà ta' kotba u jissieden in-nies jitkellmu miegħu u anke joffrilhom ktieb xejn. Din hija l-Knisja. Il-Knisja hija l-unika organizzazzjoni fuq l-art illi ma teżistix għalija nfisha. Aħna qegħdin hawnhekk għal ħaddieħor, għal dawk li mhumiex bħalna. Dik hija l-viżjoni li jeħtieġ li jkollna. Allura irid tkun hemm dan l-involviment personali tagħna, tajjeb, l-interċessjoni għal ħaddieħor, għalhekk huwa importanti li niltaqgħu flimkien biex nitolbu għan-nies li kellimnihom u għadhom qegħdin jaħsbuha u għadhom ma ħadux il-deċiżjoni tagħhom. Il-viżjoni tagħna hija li jkollna Knisja Maltija għal Maltin. Knisja Maltija għal Maltin mingħajr ma niddependu kif jagħmel biżbal ħaddieħor fuq barra. Fuq is-sapport minn barra. L-ideali huwa li nkunu kapaċi nissapportaw lil nfusna kemm finanzjarjament, tajjeb, illi qegħdin niffunzjonaw bħala organizmu ħaj, nies f'relazzjoni vitali ma' Kristu illi qegħdin inwettqu l-kummissjoni illi huwa tagħna. Jeħtieġ illi ngħaddu ngħaddu l-torċa tal-verità lil ta' warajna. Bla kompromess. Sa hawnhekk wassalna l-istorja illi ngħaddu it-torċa tal-verità bla kompromess. Il-verità hija dik li ma nistgħux nibdluha, però jien nkunu ċerti li nafuha. U ma ħsibx li awgura tajjeb għalina jekk nkunu letarġiċi, nkunu għażiena. Daqqa nattendu, daqqa ma nattendux. Tkun hemm dak l-impenn serju biex nkunu mibnija fil-fidi u bekk nkunu disċipli ta' kwalità għal Ġesu Kristu. X'se jiġri fil-futur?
Il-passat rajnieh. X'se jiġri fil-futur? L-ewwel nett it-talba tagħna ħadd tiġi salt nagħtek. Vera? Is-salta ta' Kristu diġà mibdija, però hija f'misterju. Mhijiex magħrufa, però l-Knisja aħna nagħmluha evidenti lin-nies. U Ġesu għallimna nitolbu ħadd tiġi salt nagħtek għax nafu illi f'data illi ma nafuhiex Kristu Ġesu qatt jerġa' jiġi biex jiġbor lin-niesu u jinawgura s-saltna eterna tiegħu. Dik hija t-tama tagħna. U fil-frattemp kun fidil sakemm niġi. Dik hija waħda mill-aħħar kelmiet illi ħallilna Sidna qabel ir-ritorna tismu' kun fidil sakemm niġi. Hija sfida qawwija il għaliex il-ħajra t-tentazzjoni dejjem illi nikkompromettu ruħna, illi ninogħġbu man-nies. Però il-fedel tagħna lil Ġesu tirrikjedi li avolja jkollna inħassu prezz ejjew nagħmlu hekk. Tajb jekk hemm xi mistoqsijiet.